Il-Ministru Anton Refalo jaqbel mal-liġi li se tillegalizza id-droga kannabis. Għaliex hekk qallu il-Prim Ministru. Inti taqbel mal-liġi li se tagħmel legali droga kannabis? Jien naqbel ma' kull ħaġa mad-diskors għall-Prim Ministru beda kien qiegħed jitħadded fuq l-abbozz tal-liġi. Sib id-diskors jew simgħu jien naqbel minnu totalment. Inti taqbel ma' legalizzazzjoni għabbażi ta' dak li jgħidlek il-Prim Ministru. Kollu għall-Prim Ministru waqt diskussjoni. Minati għaw segretarju parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi għalinna li din hija liġi li se tipproteġi lin-nies. Jiena nemmen illi għandna bżonn liġi illi tara illi kif tipproteġi u li jkun hemm possibilità ta' użu responsabbli. Imma mistoqsijajt għabbażi ta' xiex, Zrinzo Azzopardi dar dawra durella ma' klimu stess. Għabbażi ta' xiex, onorevoli. Naħseb il-liġi titkellem bl-aktar mod ċar qegħdin nagħtu viżjoni ċara kif aħna rridu nagħtu liġi strutturata li tispjega l-pożizzjoni bl-aktar mod ċar biex ikollna użu responsabbli tal-cannabis. U anke Zrinzo Azzopardi bħal Refalo jidher li m'għandux imqar li ċken idea għabbażi ta' xiex tfaslet din il-liġi li jekk kif tgħaddim il-Parlament se tkun qed tagħmel legali l-użu ta' din id-droga f'pajjiżna. Il-liġi għabbażi ta' dik qed nistaqsi kien għabbażi ta' Il-liġi titkellem bl-aktar mod ċar. Kull ministru, segretarju parlamentari jew deputat tal-gvern li qed ikun mistoqsi għal pożizzjoni tiegħu jew tagħha dwar din il-liġi kontroversjali qed juri biċ-ċar ħaġa waħda li din il-liġi hi kif inhi trid tgħaddi akkosta kollox u kemm jista' jkun malajr.